Ambjent b'saħħtu jfisser stil ta' ħajja aħjar u għalhekk proġetti li jtejbu l-wirt naturali u r-resqu l-pubbliku viċin tal-ambjent dejjem se jibqgħu priorità. Dan kien kliem il-Ministru José Herrera meta l-ġimgħa ħabbar li tmien aqdiet ambjentali mhux governattivi jikkwalifikaw għall-fondi biex ikunu jistgħu iwettqu l-proġetti rispettivi tagħhom. Dan huma tmien proġetti li fil-fema tal-Gvern se jagħmlu l-iktar ġid lill-ambjent naturali minħabba li tfasslu b'mod holistiku, realistiku u ambizzjuż. Dawn l-aqdiet resqu l-proposti tagħhom lura f'Settembru meta l-Gvern ħabbar fond ta' 7,618 euro li se jingħataw lill-aqdiet differenti għal proġetti li fil-fema tal-esperti se jħolqu l-iktar ġid. Fost l-aqdiet li kwalifikaw għal dan hemm Friends of the Earth li l-ġimgħa kienu rrappreżentati mid-direttur Martin Galia da Giovanni. Spjega kif l-għada li jmexxiju se tkun qed toffri sessjonijiet terapewtiċi għal pubbliku li jużaw l-ambjent bħala mezz biex wieħed jirrilassa u jsib lilu n-nifsu. Dev, dan il-kas qed naħdmu wkoll fuq urban gardening, jiġifieri dak għandna tiġi proġett simili fil-passat fis-skola u tħajjarna nagħmlu xi ħaġa iktar kif tajt isu upgrade ta' din il-proġett fejn qed ninvolvu again is-soċjetà, però qed ngħidu sma l-ambjent huwa parti wkoll mill-fabric urban tagħna wkoll. Il-Ministru José Herrera fakkar ukoll kif din hija wegħda oħra tal-manifest elettorali tal-Partit Laburista biex l-ambjent naturali Malti jkun imħares b'mod xiera. Ikolli nistqar illi mingħajr dawn l-aqdiet il-Gvern waħdu ma jistax jippromovi l-ambjent il-qudiem. U dawn l-aqdiet jiena qishom bħala il-partners awlenin tal-Gvern. Ħafna drabi ma naqblux fuq kollox, però l-kritika li ssir ħafna drabi tkun kritika kostruttiva u tgħinna nimxu fid-direzzjoni t-tajba. Jiena nispera li din l-inizjattiva, din l-iskema li jiena nistaqt il-qudiem f'tiċċurilu tqassir kull sena u forsi aktar ma jgħaddi żmien forsi jkollna miktar flus available biex inkunu nistgħu nixprunaw aktar u dejjem aktar u aktar interess. L-aqdiet oħra li kwalifikaw għall-fondi kienu Nature Trust, flimkiena l-ambjent aħjar, Genista Foundation, Sustainable Built Environment Malta, Heritage Parks Foundation u Greenhouse Malta.